Il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli se tmexxi l-politika tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi favur mudell ekonomiku ġdid li jiżgura l-kompetittività u l-ħarsien tal-ambjent bħala parti mill-Green New Deal tal-Unjoni Ewropea. Dalli ġiet fdata b'dan l-irwol minħabba r-rekord tagħha fil-Parlament Ewropew dwar kwistjonijiet fejn kien vitali li tiżgura l-kompetittività, l-integrità ekonomika u l-ħarsien tal-ambjent. F'kumment ma' News Miriam Dalli spjegat kif se tkun qed tikkoordina l-ħidma dwar l-ewwel liġi Ewropea dwar il-klima li se tkun qed tistabbilixxi l-bażi għall-ambizzjoni fit-tul biex tinkiseb in-newtralità tal-karbonju sal-2050 u l-miri ta' nofs it-terminu għall-2030. Dan huwa l-mudell ekonomiku ġdid li rridu naħdmu fuqu għas-snin li ġejjin. Fisem il-grupp politiku tiegħi tas-Soċjalisti u Demokratiċi ser nkun qiegħda naħdem propri fuq dan il-punt. U l-interess ewlieni tiegħi huwa li fil-proċess kollu nipproteġu lil ħaddiema. Il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Laburista ġiet fdata wkoll bis-superviżjoni ta' politika relatata mal-Kumitat għall-Ambjent, is-Saħħa Pubblika u s-Sikurezza tal-Ikel, l-emissjonijiet mill-mezzi ta' trasport differenti, il-Kumitat għall-Agrikoltura u l-Iżvilupp Rurali, il-Kumitat tas-Sajd u s-Settur tal-Enerġija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.